L-għada li l-Pulizija xliet lil Joseph Bonnici bil-qtil ta' ommu Maria Lourdes u oħtu Angel Bonnici, il-Pulizija issoktat bl-investigazzjonijiet tagħha biex issib waħda mill-armi użati fid-delitt makabru tal-ġimgħa l-oħra. Sorsi qalu li matul il-jum ta' tnejn il-Pulizija għamlu diversi tfittxijiet fl-impjant tal-Wejser f'Ħalfar bilan li tinsab dik li x'aktar xi mazza li uża l-akkużat biex joqtol lill-vittmi b'daqqiet f'rashom. Dan wara li falqa qrib il-post li fih instabu l-katavri, il-Pulizija jidher li għamlet sejb oħra ta' oġġett relatat ma' dan l-omiċidju doppju. One News jinsab informat ukoll li l-kumpilazzjoni tax-xhieda fil-konfront ta' Bonnici mhix li biqtil doppju se tibda tinstema' quddiem il-Maġistrat ġew mifsud nhar it-tnejn li ġej. Dan il-qtil doppju f'Malta kien wieħed minn 17 il-omiċidju li seħħu fl-aħħar 50 sena u li fihom inqatlu aktar minn persuna waħda. Statistika li kiseb One News mill-Korp tal-Pulizija turi li mill-1970 l-hawn 6 persuni inqatlu f'daqqa f'żewġ omiċidji. L-ammont ta' omiċidju doppji f'dan il-perjodu huwa ta' 7% tal-omiċidji kollha li saru matul dawn is-snin. Ma' One News il-kriminologu Dr. Janice Formosa Paċ qalet li r-rata ta' omiċidji f'pajjiżna huwa baxx ħafna. Nitkellmu fuq medja ta' 6 omiċidji fis-sena, ġifieri jekk tqabbel ma' pajjiżi Ewropej, aħna għandna l-inqas indiċi. Tgħid li f'każ ta' omiċidji doppji ir-rata hija ferm iżgħar u wieħed ma jistax jaqbel mottiv ma' ieħor. Tantu ma żgħar dal-fenomeni, ġifieri tantu rari dal-fenomenu li ma nistgħux nitkellmu fuq patterns f'dak li huwa każ ta' double murder. Madankollu fil-każ ta' omiċidji ġenerali Dr. Formosa Paċ tgħid li l-mottiv kważi u dejjem l-istess. S'issa l-murders tagħna l-iktar li għandek każijiet ta' murders huwa bejn membri tal-familja. Jiġifieri se jkun hemm xi forma ta' intimate partner violence ukoll jew xi forma ta' tpattija. Jew għandek dak it-tip ta' murders fejn dak li jkun qed jeħles minn xi ħadd. Fil-fatt kienu biss 4 persuni li nqatlu f'omiċidju doppju minħabba serq. Fl-aħħar 17-il sena saru 8 omiċidji doppji f'pajjiżna fosthom dak tal-ewwel ta' Jannar tal-2012 li ħal-ħajja ta' dan kien żammitu Nikolas Ġera. Omiċidju ieħor li ħasad pajjiż fl-istess sena kien dak tal-25 ta' Settembru meta Mejrem Buġejja inqatlet b'żewġ tewmin ta' 5 xhur f'Ġufa. F'Lulju tal-2013 inqatlu f'daqqa Mario Camilleri u ibnu Mario li nstabu midfuna falqa fil-Qajjenza. Fi 17 ta' Novembru ta' sentejn ilu inqatlu Raymond Grima u Angelo Manġon fi sparatura f'Ħattart. Qtil ieħor li ħasad pajjiż seħħ fit-23 ta' Lulju tas-sena l-oħra meta Kevin Mikallef allegatament qatel l-ommu Antonja u lil Situ Maria Carmela. Mistoqsija dwar l-omiċidji bejn il-qraba, Dr. Janice Formosa Paċ innotat li wieħed minn kull 3 persuni l-ħabs jiġu minn xulxin. Aħna għandna realtà fejn wieħed minn kull 3 persuni li jidħol il-ħabs huma jiġu minn xulxin. Għandna kontinwità ta' kriminalità li tkompli minn żewġ ġenerazzjonijiet sa 5 ġenerazzjonijiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.